Dawn il-filmati juru fażijiet differenti ta' twaqqieħ tal-ewwel nofs tal-ġibjun tan-Naxxar. Din l-ewwel fażi minn tnejn ta' proġett li l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma qed issejjaħlu kritiku u lissa tieħu 6 ġimgħat. Rajna it-twaqqieħ tal-ewwel nofs tal-ġibjun, issa t-tieni fażi naraw li nbena ħajt nofs il-ġibjun biex nkunu nistgħu nużaw it-tieni nofs tal-ġibjun. Mit nofs imbagħad jintala l-ġibjun nkunu nistgħu nużaw biex nsostnu ovvjament il-konsumaturi tagħna. Ma' TVM News il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Karl Ċilja istqar li dan mhux fost l-akbar ġibjuni tal-ilma f'Malta, l-akbar wieħed u dak tal-Fiddien, imma dan kollu qal li l-ġibjun tan-Naxxar li fih daqs kwart tal-Fiddien u fost l-aktar ġibjuni kritiċi fil-pajjiż, minħabba żona fejn jinsab u għal-fatt li wassal sal-aħrax tal-Mellieħa. Proġett kritiku ħafna fejn naraw il-kostruzzjoni totali tal-ġibjun tan-Naxxar. Ġibjun il nbela fl-1938 u jesa ċirka 25,000 metru kubu ta' ilma. Żaret ix-xogħlijiet fin-Naxxar il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli li qalet li l-ilma u riżorsa mill-aktar importanti għall-pajjiż li għandu jitħares fosthom permezz tal-ġibjuni. Innotat li missjoni ewlenija tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma ili ttejjeb dejjem aktar il-kwalità tal-ilma li jasal għand in-nies. Il-ħamis filgħodu wkoll il-Ministru Dalli żaret ġibjun ieħor, dak ta' Ħalluqa, u li għadu kif sarlu l-istess tip ta' xogħol b'investiment ta' aktar minn €1,100,000. Ix-xogħol hawnhekk inkluda t-tibdil tas-saqaf tal-konkrit. Dan il-ġibjun jaqdi l-provvista tal-ilma l diversi lokalitajiet fin-naħa t'isfel ta' Malta fosthom il-Ħamrun, il-Marsa u l-faċilità l-kura fit-tul San Vincenz de Paul.